Is-sena li għaddiet kienet sena oħra rekord għas-settur turistiku ta' pajjiżna. Dan joħroġ mir-riżultati ta' stħarriġ tal-MHRA li juru li għas-sitt sena konsekuttiva pajjiżna kellu rekord fil-waslit tat-turisti bi prestazzjoni impressjonanti ħafna meta mqabbla mal-aqwa destinazzjonijiet turistiċi simili tal-Mediterran. L-istħarriġ juri li fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-għatta waslit tat-turisti u l-iljeli li għattaw f'Malta żdiedu bi kważi 10% u bi 8.5% rispettivament meta mqabbla mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. 64% tat-turisti kollha li żaru Malta għadu fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva. Ir-rapport juri li matul is-sena li għaddiet, it-turisti f'Malta żdiedu b'aktar minn 14% u qarbu 2,600,000 turist. Ir-rapport wera wkoll li l-infiq tat-turisti żdied bi 8%. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-Gvern jinsab impenjat li jkompli jaħdem bla qiegħda biex is-suċċess miksub fl-aħħar snin ma jqafx hawn. Għaldaqstant se naħdmu biex lejn pajjiżna nattiraw turisti li jonfqu iktar flus f'pajjiżna. Biex dan iseħħ ma tistax titfi switch tan-numri u tixel ieħor, ġifieri jridu nibqgħu insostnu tkabbir sostenibbli. Il-President tal-MHRA Tony Zara esprima sodisfazzjon għar-riżultati miksuba fil-waqt li rikonoxxa l-isfidi tal-ġejjieni. Ferħanin ħafna b'dawn ir-riżultati, jekk inħarsu daqsxejn iktar qudiem imma jidher li dis-sena jista' jkun li jkollna xi ftit challenges. Għandna pajjiżi bħal Turkija, bħal l-Eġittu, bħal Tunezija dawn raġaw fetħu u qed jiċċallenġjaw ħafna postijiet mhux il-Malta biss fis-swieq u allura jista' jkun li challenges li ma kienu hemm is-sena l-oħra se jkunu hawn dis-sena. Sfidi li mistennija jiġu indirizzati u diskussi fi strateġija għat-turiżmu sas-sena 2025. Se nkunu qed naħdmu mal-MHRA biex niddeċiedu li huma n-niċeċ għat-turiżmu li rridu niżviluppaw, li ma rotot ġodda rridu niftħu u kif se ntejbu l-prodott biex nattiraw turista kwalità lejn pajjiżna. Il-Ministru Mizzi ħabbar ukoll li ġew konklużi l-ewwel disinji tal-proġett ta' riġenerazzjoni fiż-żona ta' Paċeville u li inizjattivi simili se jkunu qed isiru wkoll fi 8 lokalitajiet oħra fis-snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.